Waqt li kienet jieħu sehem f'summit informali tal-Kunsill Ewropew fil-kapitali Ungeriża Budapest, il-Prim Ministru Robert Abela enfasizza l-importanza reżiljenza ekonomika u l-konnettività favur stati membri bħal Malta. Din il-laqgħa għolja trattat il-patt ġdid dwar il-kompetittività għall-Ewropa, il-patt li huwa imsejjes fuq rapporti ta' Mario Drago u Enrico Letta. Hawnhekk il-Prim Ministru rimarka s-sodisfazzjon tiegħu li dan il-patt huwa fuq quddiem tal-Aġenda Ewropea u sostna l-importanza tal-konnettività. Pajjiżna għandu sfidi aktar milli għandhom pajjiżi oħrajn għaliex qed ngħid dan. Għaliex għandna realtà tal-insularità, pajjiż li huwa maqtuħ mill-mainland Europe, jiġifieri dik iġġib magħha sfidi kbar ta' loġistika, aħna nimpurtaw il fuq minn 70% ta' dak li nikkonsmaw, mela inti għandek dak l-element dejjem ta' inflazzjoni importata ġewwa pajjiżna. Aħna lqajna kemm flaħna għal żidiet tal-enerġija ġewwa pajjiżna, fil-fatt l-aktar pajjiż illi tajna sussidi, l-aktar pajjiż illi sapportjajna lill-poplu u lin-negozji tagħna, lill-familji kollha tagħna. Sostna li huwa importanti li pajjiżna jippreserva s-setturi tal-avjazzjoni u anke l-marittimu. Ma nistgħux nagħmlu miżuri li jkunu maħduma minn burokratiċi illi flok jtejbu il-kompetittività tas-suq waħdieni jaraw biex jintroduċu burokrazija illi dik il-kompetittività tkissira u taġevola swieq oħrajn. U nafu kemm is-suq Ewropew mhuwiex f'battalja miegħu innifsu imma f'kompetizzjoni ma' swieq oħrajn, m'ekonomiji oħrajn. M'hemmx għalfejn noqgħod nelenkax kulħadd jaf fuq ixijiet nitkellem u allura nemmen illi l-istrateġija ewlenija tkun illi s-suq waħdien li jibqa' l-premodda li għandha l-Unjoni Ewropea nkomplu nsaħħuha biex nagħtuha dak il-vantaġġ kompetittiv li n-negozji ikunu inċentivati jinvestu fl-Ewropa u mhux ikunu inċentivati biex imorru jinvestu band oħra. Is-summit ittratta wkoll il-kwistjoni fil-Lvant Nofsani fil-Prim Ministru Robert Abela saħa għal darb'oħra fuq il-paċi u li din għandha tasal b'soluzzjoni bejn żewġ stati waqt li tenna li l-Unjoni Ewropea għandha rwol kruċjali.